Għalfejn tħammeġ pajjiżek, din kienet it-tema ta' kampanja edukattiva imnedija mill-Ministru Joe Mizzi-Bilan li tinżamm l-indafa fiż-żoni turistiċi. Il-Ministru fisser kif din il-kampanja hija l-qofol ta' programm ta' ħidma li wettaq dan il-Gvern sabiex itejjeb il-livell ta' indafa fil-postijiet l-aktar frekwentati madwar il-pajjiż. Għal dan il-għan Mizzi żied li sar investiment ta' 300,000 euro fil-makkinarju u 100,000 euro oħra f'xiri ta' kontenituri ġodda li żiedu l-kapaċità tal-iskart. Fl-istess waqt kien hemm żieda fin-numru ta' ħaddiema fih dan id-Direttorat tat-Tindif. Dan fil-waqt li twaqqaf Centralized Call Center propju sabiex tkompli tiżdied l-effiċjenza f'dan il-qasam importanti. Dan il-call center jista' jintlaħaq permezz tal-free phone 1718. Fost dawk preżenti għal din it-tnedija kien hemm numru ta' sidien ta' stabbilimenti kummerċjali f'Paċeville. One News tkellem mal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti Kummerċjali f'Paċeville Mark Grima li kellu kliem pożittiv għax-xogħol li wettaq il-Gvern f'dawn l-aħħar xhur. Dina mhux konet tagħmel diġà għamlet differenza kbira, aħna min ikun hawn bil-lej u anke filgħodu jara differenza bajnejh u jmissa bidejh. Dan dan il-cleaning program li ġie votat fuq €1,000,000 għalih, li għamlet differenza enormi fid-dera ta' dil-erja tal-inħawi ta' Paċeville San Ġiljan. Tkellimna wkoll ma' wieħed mill-membri tal-Kunsill Amministrattiv f'Paċeville li fisser kif ir-residenti qegħdin jaraw ix-xaqta dawl fejn tidħol l-indafa f'dan il-post. Skont ir-rispons li kelli mir-residenti ta' Paċeville li ntaqa' magħhom kuljum għax noqgħod residenti hawnhekk. Għad jidhru kuntenta ħafna bix-xogħol li qed isir. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis u sostna li din is-sena kienet waħda rekord għal Malta bil-fuq minn 1.6 miljun turist iżuru pajjiżna. Dan ifisser sfidi infrastrutturali kbar u għalhekk Zammit Lewis żied li permezz ta' din l-inizjattiva il-Gvern ser ikun qed jiżgura l-effiċjenza u l-manutenzjoni taż-żoni pubbliċi.